Min kamra waħda l-faċilitajiet moderni, din id-differenza li qed jesperjenzaw l-Awra Scouts Group li fl-aħħar xhur sarilhom xorta modernizzar fuq il-faċilitajiet tagħhom fil-lokal. Dan il-proġett sewa 90,000 euro u kien inawgurat mill-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi l-ġimgħa filgħodu. Hawn faħħar sem il-ħaddiema tal-Ministeru tiegħu li wettqu dan il-proġett fil-ħin. Il-perit Robert Fenek ta' iktar dettalji dwar dan ix-xogħol li sar bil-Park ta' Stalini fl-Isfond. Għamilna basement ġdid li se ntuża bħala store, u mbagħad bdejna sala u faċilitajiet ta' toilets u showers għall-Scouts. Forsi x'kien jinvolvi l-proċess kemm da għaddej? Bdejna f'Marzu ta' din is-sena u spiċċajna issa. Ma jistax jonqos li l-aktar li huma kuntenti b'dan il-proġett huma l-membri tal-Scouts infushom. Illum il-ġurnata li għandna post li mammar kollox u post safe għax qiegħed ġoġġin pubbliku, ġifieri krafax li ħabba tfal anke bħala safety. Ħajjejna ħafna biex nibqgħu nikbru, nagħtu das-servizz lill-komunità. Aħna nagħmlu edukazzjoni differenti mill-iskola, aħna nipprova nagħmluhom b'mod li jkun qed jieħdu pjaċir, mhux proġett ta' classroom based, ġifieri jkun jistgħu jagħmlu attivitajiet barra. Il-binja kienet imbirka mis-saċerdot tal-lokal li faħħar ukoll is-sem tal-Scouts li tant jaħdmu biex jippromovu l-valuri importanti tal-ħajja.